Il-Partit Nazzjonalista jemmen bisħieħ fid-dritt tal-ħajja mingħajr l-ebda distinzjoni u li jistħoqilha kull protezzjoni mit-tarbija fil-ġuf saż-żgħażagħ, il-ħaddiema, l-anzjani, il-Maltin u l-Awċin u anke l-barranin. Iddikjara dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Dalija waqt attività politika fis-Siġġiewi bit-tema flimkien għal pajjiżna. Mhuwiex aċċettabbli. Ma nistgħux nittolleraw illi f'pajjiżna, il-pajjiż li jħobb, li importaħ, in-ners tal-Mediterran, il-pajjiż li salva tant nies fl-istorja tiegħu, ikun il-pajjiż assoċjat mar-razziżmu. Adrian Dalija qal li huwa xokkanti li hemm żewġ soldati li jinsabu arrestati b'konnessjoni ma' dan il-qtil u inkwetanti li dan jitfaddel l-ikraħ fuq l-armata. Tlabna illi ssir inkjesta indipendenti, awtonoma u sħiħa sabiex tistabbilixxi kif sar l-ingaġġ, meta sar l-ingaġġ, jekk kienx hemm xi ħaġa illi setat issir biex da jiġi evitat. Adrian Dalija qal il-Partit Nazzjonalista jrid li ssir investigazzjoni indipendenti u trasparenti u mhux sempliċement investigazzjoni interna. Irridu naħarsu id-dritt umani, id-drittijiet fundamentali tal-bniedem, id-drittijiet tal-ħajja ta' kull wieħed u waħda minna. Irridu nkunu ġusti ma' dawk li xirqilhom protezzjoni, sodi ma' dawk li mhumiex eligibbli imma ħorox ma' dawk li qed jinqdew b'nies li huma l-iktar vulnerabbli. Meta kienet jitkellem dwar l-elezzjonijiet tal-25 ta' Mejju, Adrian Dalija fakkar li s-Soċjalisti Ewropej jridu taxxa komuni madwar l-Ewropa u jeħdulna dritt li nibqgħu niddeċidu aħna dwar it-taxxa b'detriment serju għall-impjiegi u l-investiment, speċjalment tas-27,000 persuna li jaħdmu fis-settur tas-servizzi finanzjarji. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Dalija qal li fl-elezzjonijiet tal-25 ta' Mejju li l-poplu għandu qudiemu ċans illi jwassal messaġġ lill gvern soċjalista li ma jimpurtax sabiex ibiddel l-attitudni tiegħu. Irridu naraw lil pajjiż tagħna hawn ġewwa pajjiżna min irid issewwa, min irid ittajjeb, min irid il-ġustizzja, min lest li jbati għal pajjiżna mhux jisraq lil pajjiżna, min jimpurtaħ verament mill-ħaddim tagħna, minn dawk li huma vulnerabbli, mill-anzjani u l-pensjonanti, mill-istudenti tagħna, minn dawk li huma self-employed, minn dawk li ta' kuljum flok jaħtfu u jisirqu, ibatu, jorqu, jaħdmu għal pajjiżhom u għal familja tagħhom. Ejja nemnu f'Malta aħjar, f'Malta nadifa, f'Malta verament ta' kulħadd, f'Malta b'qalb tajba, f'Malta li tħenn, li tħobb, li jimpurta, f'Malta li nafu mhux li kisrulna, f'Malta li nħobbu mhux li ġabuha fix-xejn, f'Malta li dejjem Partit Nazzjonalista bena, emmen, kabbar l-isem tagħha mal-erba' tirjieħ tad-dinja. Malta tal-Maltin u l-Awċin kollha għax nemmen, anzi, konvint u determinat illi flimkien naslu flimkien għal pajjiżna.